Papa Franġisku qed isejjaħ lill-Knisja kollha għal sena speċjali, sena tal-Ġublew, sena mqazza straordinarja li fiha aħna nifokaw ħafna fuq il-ħniena ta' Alla. Fil-fatt ħareġ dokument imsejjaħ Misericordiae Vultus, wiċċ il-ħniena, li jispjega l-iskop ta' din is-sena u anki inizjattivi differenti li jistgħu jittieħdu matul din is-sena li l-Papa jħeġġeġ. Hija sena li tibda fit-8 ta' Diċembru, il-festa tal-Kunċizzjoni ta' l-2015 din is-sena u tispiċċa s-sena d-dieħla fil-festa ta' Kristu Re fl-20 ta' Novembru. U l-Papa jixtieq illi matul din is-sena għalhekk għażel bħala motto ħanina bħal missier, il-Knisja taraf aktar il-ħniena ta' Alla, tagħmel esperjenza iktar qawwija ta' ħniena ta' Alla u twassal dan lin-nies kollha. U għalhekk il-Papa jgħid kemm importanti għall-Knisja illi taraf li fil-qalba tal-messaġġ tagħha hemm propju din il-ħniena ta' Alla. Aħna naraw l-Iskrittura, il-Testament il-Qadim u anke il-Testament il-Ġdid u speċjalment il-Ġesu kif ittratta lin-nies. X'kienu jaraw f'Ġesu n-nies? Propju hemm din il-ħniena ta' Alla li Ġesu ġie biex jagħti lill-bnedmin kollha. U għalhekk il-Knisja trid tkun dik illi tassew taraf din il-ħniena ta' Alla, tagħmel esperjenza tagħha u tgħin biex twassal lin-nies. Issa hemm diversi anki punti importanti ta' din is-sena tal-Ġublew. U nett hemm l-idea anki tal-Porta Santa, il-Bib li jinfetaħ li jiftaħ din is-sena, li naturalment il-Papa jagħmel dan il-Vatikan, il-Knisja, fejn tinfetaħ din il-Porta Santa, imbagħad ikun hemm anki knejjes oħra u qed iħeġġeġ anki biex fid-djoċesi ikun hemm din il-Porta Santa, dan il-bieb li jiftaħ din is-sena, però qed iħeġġeġ biex dan ma jsirx biss anki fil-katedral u fi knejjes partikolari, imma anki jkun hemm inizjattivi fejn juru dan il-bieb li jinfetaħ għall-ħniena li anki djoċesijiet differenti jistgħu jieħdu. Imbagħad hemm l-idea ta' pellegrinaġġ. Aħna nafu pereżempju meta jkun hemm sena mqazza, jkun hemm pellegrinaġġi, ħafna pellegrinaġġi mill-dinja kollha lejn Ruma, propju għax hemm ikun iċ-ċentru. Però l-idea ta' pellegrinaġġ tfakkarna anke li l-ħajja tagħna hija mixja ta' konverżjoni fejn aħna propju nagħmlu din l-esperjenza tal-ħniena ta' Alla. U għalhekk mhix biss anke li tmur x'imkien, imma anke li taraf illi l-ħajja tagħna għandha dan is-sens ta' mixja. Imbagħad il-Papa qed jenfasizza ħafna matul din is-sena is-sakrament tal-qrar. Qed jagħmel appell lill-konfessuri li jqarru biex ikunu nies li iwasslu din il-ħniena ta' Alla fl-attitudni tagħhom, fil-mod kif jittrattaw in-nies, fil-mod kif jilqawhom. U anki qed iħeġġeġ biex aħna napprezzaw mill-ġdid il-valur tas-sakrament tal-qrar, fejn aħna morru quddiem Alla bil-tnubiet tagħna, bin-nuqqasijiet tagħna, imma nafu li Alla huwa għani fil-ħniena jaħfrilna u jagħtina l-opportunità li nibdew mill-ġdid. U allura qed iħeġġeġ biex ikun hemm enfasi partikolari fuq dan is-sakrament. U jsemmi wkoll inizjattiva li jixtieq jieħu ta' missjonarji tal-ħniena li jwasslu fil-Knisja kollha anki din il-ħniena ta' Alla anki f'dawk id-dnubiet partikolari li huma riservati għal Papa nnifsu. Bħalma pereżempju huwa d-dnub tal-tkasbir tal-Ukaristija li tant huwa dnub serju dak huwa riservat lil Papa, però qed jgħid dawn il-missjonarji jkun jibgħathom hu stess biex iwasslu din il-ħniena ta' Alla lil nies in ġenerali. U qed iħeġġeġ ukoll lil dawk kollha li jemmnu biex din il-ħniena ta' Alla li
aħna nagħmlu esperjenza tagħha, pereżempju mod qawwi fis-sagrament tal-qrar, aħna nistgħu mbagħad inwassluha lill-oħrajn. U allura isemmi l-Papa kemm importanti li aħna naħsbu f'dawk l-opri tal-ħniena u jsemmi opri ta' ħniena materjali u spiritwali, ġifieri. Pereżempju, titma' lil minu bil-ġuħ, tisqi lil minu bil-għaġġ, tilqa lil barrani, tmur iżżur lil minu marit u tmur iżżur anke l-ħabsin. U anki dak li sejjaħu opri ta' ħniena spiritwali, ġifieri pereżempju lil tisma' li xi ħadd li għandu bżonn l-għajnuna, illi tagħtih l-appoġġ u inizjattivi bħal dawn oħra li jistgħu jgħinu biex aħna tassew din l-esperjenza ta' ħniena mbagħad nuru anki ma' dawk kollha li niltaqgħu magħhom. Hija din l-enfasi li għandha din is-sena kemm li aħna nagħmlu esperjenza ta' ħniena talla u kemm li aħna nistgħu mbagħad inkunu strumenti ta' ħniena talla mal-oħrajn. U din tot kemm għal min għandu xi funzjoni partikolari fil-Knisja, bħalmu pereżempju s-saċerdot, għalhekk semmejt il-Papa insisti ħafna, pereżempju s-saċerdot waqt li għarar, kemm importanti li jwassal ħniena talla, imma tot ukoll għal kull min jemmen li aħna dis-sena tgħinna biex fil-waqt li narfu li Alla huwa għani fil-ħniena, Alla lilna dejjem jagħtina l-opportunità jaħfrinna bl-imħabba kbira tiegħu jagħtina opportunità nibdew mill-ġdid fil-ħajja tagħna u jagħtina din il-qawwa wkoll, imbagħad jimliena b'din il-ħniena tiegħu biex aħna nistgħu nkunu mal-oħrajn ma' kull min niltaqgħu strumenti ta' ħniena ta' Alla. Jalla aħna nieħdu dan il-messaġġ li qed jagħtina l-Papa, din l-istedina speċjali tal-Papa, u jalla nagħmlu minn din is-sena tassew esperjenza sabiħa ta' dak li hu l-aktar essenzjali u importanti fl-aħbar it-tajba. Jiġifieri li Alla huwa ħanin u li aħna lilna dejjem lest jaħfrinna, jagħtina ħajja ġdida u li lilna jagħmlilna sejħa wkoll fil-ħajja tagħna biex inkunu nies li nħennu bħalma hu ħanin missierna li hu fis-sema.